Is-satar għadu jinbih, ġifieri kif qed tgħid inti ilu li beda fl-1971, ġifieri għandu naqra żmien mhux ħażin bħalissa u ħafna mit-tfal u mill-adulti li jiġu hawnhekk jgħidu nara dak niftakru kemm niftakar li meta kien jiġi s-satar u kont niftaħ is-satar u nistenna l-poster biex nara x'inhu naqilgħu nwaħlu mal-gwardarobba, ġifieri dak l-element ta' nostalġija hemmhekk qiegħed. Illum il-Fondazzjoni Satar qed twessal ir-rwol edukattiv tagħha billi tagħmel l-edizzjonijiet kollha tal-magażin disponibbli online u b'xejn. Barra minn hekk bdiet toffri wkoll korsijiet dwar temi attwali bħall-użu tal-intelligenza artifiċjali fl-edukazzjoni, il-medja u kif il-ġenituri jistgħu jgħinu lit-tfal fix-xogħol għad-dar. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni spjegat ma' TVM News li din ir-rivista qed tiġi apprezzata wkoll minn studenti li jixtiequ jitgħallmu l-lingwa Maltija. F'Ġunju li għadda bħala parti minn proġetti finanzjat ħriġna edizzjoni speċjali ta' Satar, hija Satar Malti għal barranin, għax hemmhekk ukoll rajna li hemm gap u li hemm interess u iktar viżwali fih iktar attivitajiet u xi ħaġa interessanti li fih ukoll huwa li l-attivitajiet li fih huma f'kuntest iktar lokali. Għalkemm illum hemm verżjoni diġitali, il-ħarġa stampata tibqa' popolari ħafna fost skejjel u komunitajiet edukattivi. Hija meqjusa bħala mera tal-kreattività u l-identità kulturali Maltija. Għandna verżjoni li hija diġitali, fil-fatt inti qed li xi tfal m'għadhomx jaqraw. U li ħlin kollu fuq id-devices tagħhom fuq it-tablets u dak kien il-ħsieb tagħna wkoll edna mela s-satar issa nagħmluh li tista' tarah b'mod diġitali. U fl-2020 meta bdejna nerġgħu noħorġuh ħriġni f'dik il-verżjoni. Però mill-ewwel kellna t-talba biex is-satar jerġa' ikun mipprintjat. U aħna smajna u rajna li kien hemm ħafna interess u s-satar irġajna bdejna nipprintjawh mill-ewwel. U dejjem qegħdin inżidu l-ammont ta' ħarġiet li qegħdin nipprintjaw bħala kopji. Verżjoni oħra li qed tikseb suċċess hija Satarin, immirata tfal ta' bikrija li tinkludi attivitajiet stejjer u stickers. Kull sena, ir-rivista tinkludi poeżiji, stejjer u artikli miktuba mill-istudenti nfushom, bi kliem sempliċi iżda mimli ħsieb u immaġinazzjoni.